Xarejn il-bot mindu r-Renju Unit għatta l-kollox il-karti minn mal-Unjoni Ewropea, bosta kumpaniji Ingliżi jinsabu attivi ferm biex jiftħu fera ġodda f'pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea. Bosta analisti ekonomiċi jsostnu li din hija xi ħaġa naturali biex bekk dawn il-kumpaniji jżommu l-aċċess għas-suq waħdini tal-Unjoni Ewropea. Malta tinsab ma ta' qudiemnet fejn jidħol dan u jiġdu dan il-Kummissarju Għoli Malti għar-Renju Unit, Joseph Cole. Post pajjiżi oħrajn tal-EU hemm ċertu kumpaniji li taħarsu lejn Malta biex jittrasferixxu parti mill-business tagħhom mill-Ingilterra għal Malta biex bekk ikollhom aċċess għas-Single Market through pajjiżna. Joseph Cole li ilu żmien twil jindokra r-relazzjonijiet diplomatiċi ta' Malta ma' bosta pajjiżi oħra sostna li jinsab immeraviljat bin-numru kbir ta' kumpaniji Ingliżi interessati f'pajjiżna. Jgħid li dawn il-kumpaniji jiġu b'mistoqsijiet differenti għand il-Kummissjoni Maltija f'Londra. Nejnu billi nispjegawlhom eżattament x'inhu mal-policies tagħna, that we're open for business, il-vantaġġi li toffri Malta, il-flessibilità tal-ħaddiema Maltin, bilingual tal-ħaddiema tagħna li jistgħu jitkellmu bil-Ingliż, bil-Malti, Taljan, Franċiż, whatever lingwa, l-infrastruttura ta' IT li għandna tajba ħafna Malta. F'Londra l-Kummissarju Għoli jisħaq li Malta ma tattirax biss il-kumpaniji Ingliżi għax hija sempliċement stat membru. Qed iħarsu lejna naħseb mhux biss bħala pajjiż tal-EU li jistgħu ikollhom aċċess għall-single market, imma wkoll meta jibdew jħarsu lejn is-suċċess ekonomiku ta' pajjiżna oħossuhom komdi li jersqu lejna u jinvestu f'pajjiżna. Is-setturi li taħarsu lejn Malta huma diversi u jinkludu l-oqsma tas-saħħa like gaming, l-informatika u anke dawk li għandhom x'jaqsmu max-xjenza robotika. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.